F'dawn il-jiem Malta konkludiet it-terminu ta' sentejn fil-Kunsil tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Din kienet it-tieni darba li Malta serviet fuq il-Kunsil tas-Sigurtà. Fi stqarrija mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, id-Deputat Prim Ministru Ministru tal-Affarijiet Barranin Ian Borg ġie kwotat jgħid li t-tmexxija ta' Malta f'dan il-Kunsill kienet ibbażata fuq prinċipji, involviment multilaterali u impenn bla qiegħda għal paċi u s-sigurtà internazzjonali. Intqal kif bħala vuċi għal vulnerabbli u li dejjem enfasizzat il-paċi, Malta żammet il-wiegħda tagħha li tkun forza għal ġid fuq livell globali. Matul it-terminu tiegħu il-Kunsill tas-Sigurtà ltaqa' għal 560 laqgħa formali u adotta 91 riżoluzzjoni u Malta kellha irwol attiv fil-kontribuzzjoni għall-avvanz ta' kwistjonijiet globali kritiċi minn protezzjoni ta' ċivili fiż-żoni ta' konflitt għall-indirizzar ta' impatti umanitarji tal-bidla fil-klima. Id-Deputat Prim Ministru Borg qal li Malta temmet it-terminu tagħha b'sens ta' kisba wara li kontribwiet b'mod pożittiv għall-avvanz tal-prinċipji taċ-Charter tan-Nazzjonijiet Magħquda u għal ħarsien tal-fiduċja li ngħatat lil Malta mill-komunità internazzjonali. Qal li x-xogħol ta' Malta jirrifletti l-impenn dejjem għad-dialogu, il-paċi u l-multilateralizmu. Malta presidiet il-Kunsill tas-Sigurtà darbtejn u ospitat diversi dibattiti dwar kwistjonijiet kruċjali. Matul il-presidenza tagħha fi frar 2023, Malta enfasizzat il-protezzjoni ta' tfal fil-konflitti u l-implikazzjonijiet tas-sigurtà taż-żieda fil-livelli tal-baħar. F'April 2024 taħt il-presidenza ta' Malta, id-diskussjonijiet dwar l-aċċess umanitarju għat-tfal u s-soluzzjonijiet immexxija miż-żgħażagħ għall-isfidi tas-sigurtà fil-Mediterran kisbu prominenza. Fl-2023 Malta rnexxiet ukoll riżoluzzjoni dwar il-Lvant Nofsani li permettiet kurituri umanitarji u ħelsien ta' 105 ostaġġi.